Ehi, Ramon, spit it out! Ma! Jackie Lee. Wara ħafna ħsibiet fil-fond, wara analiżi bir-reqqa ta' situazzjoni. Il-familja Pollakkom iġburin hawnhekk. Inkluż Ronald. Riġitna b'deċiżjoni. Ngħidilkom li ma kienx mingħajr diffikultà illi iddeċidejna illi għal-ġimgħa waħda biss tistgħu toqgħod waw. Thank you, Ramon. Thank you. Però hemm setta regoli li ma jistgħux jinkissru. Għajdilhom po'. Tindaħarx int Rudolf! Missier. Tindaħarx Rudolf. Missi, Jack Lee, tittaqsam xi ħaġa magħna? Feel free. Qed nistenna? Qed nistenna? That's okay. L-ewwel regola. Jien tejjiet qgħu ġew ma nagħmilx. Laqgħet abjad u laqgħet iswed. Laqgħet sokkor u laqgħet black sokkor. Laqgħet ikra żgħira u wis inqas ikra kbir u laqgħet smaggir. La filgħodu, la filgħaxija, laqas wara l-ofsinar. Xejn u xejn, ok? Milli tagħmel te, jagħmlu. Il-kċina hemm meda, hemm baqgħet il-kċina, ma ċajlejx il-kċina. Fimtu? Omlu li pjaċir. Kikri tagħkom ġoddar tiegħi ma rridhomx. Fil-każ tagħhom il-maggijiet tagħna. Jekk titqażuna, jekk titqażu l-maggijiet tagħna, mhux problema, itilqu l barra. Tieni regola. Jien, Ramon Pollakko, fuq is-sufan ma norqodx. Ara minn minnkom ħajorqod fuq is-sufan u l-oħra torqod ma' Rudolf. Tja ġeki. Rudolf, id-deċiżjonijiet ma toħodhomx inti. Eżatt, Rudolf, id-deċiżjonijiet mhux inti toħodhom imma jien. Għaliex? Għax jiena l-kap ta' il-familja. Għax jiena r-raġel ta' il-familja. Min issa nqatta' minuta waħda rieqed fuq dak is-sufan. Fimtuni? Fimnik, Ramon. Fimnik. Jacqueline? Okay, Ramon. Brava. It-tielet. Et-tarawa di? Dik minn fejn straqsa? Minn xi hotel? Mhux affarik. Għall-informazzjoni tiegħek din serqitha l-Aziza bintek. Ramon.
Ma qalbi, mux indi sraqta di? Mux il-punt, jasrija, kompli sejjer tajjeb. Din tinkludi lilek ukoll, Rudolf. Din, meta taraw waħla fuq il-bib tal-kamra ta' sodda tagħna, la tistgħu tħabtu, titlu jew tersqu lem. Aħna ma neżistux! Ma neżistux! Nispera ma nqux nisimgħu xi ħsejjes. Ikun ċara xejn. Qolli l-volum tat-televixin jew ilbes il-headphones jew. Itla' il barra! Pa, tat-televixin. Ta' skur. It-televixin. It-televixin huwa proprjetà tiegħi. Ġol proprjetà tiegħi. Jiġifieri jiena nagħżel li ma stazzjonara u bliema volum nisma, tifhem? U meta ma nkunx hawn jiena nagħti handover tar-remote control lit-tifel tiegħi lill-ibni Rudolf. Alright? Any questions? Ma rridx nisma' nifsijiet! No nifsijiet! Thank you. Pijama u sleep. Ifhem fe dik l-istorja u x'mistax apa ma tajrin. Yeah, definitely. I mean, kontu so awkward, le? Ħafna. Bil ħarajtek fuq it-televixin meta laqgħuk maħuk. Ħanajlek tamma. Ma tix xejn. Na? Tħaffni iktar. Hello. Veru? Dik dik ix-xaħġa. Xi ħaġa? Xi ħaġa, xini xi ħaġa, eh? Naf, xek, xi ħaġa. Ah, kemm ġej mega. Xi ħaġa. Imma xi ħaġa kbira? Ma din ma jistax ikun da. Ma jistax ikun li di jista' jogħġob Persi. Ma nafx. Xi ħaġa. Żanx nagħmel għandha tinefeteti fejtu l-irġiel. Nagħmela tieħu l-irġiel ma tax ħabel rasa. Iva. Vera tidher li toġbu kien qed it-tfajla ġifieri. Xej ma ma rridix hawnhekk. Iftaħ nix nagħmel kunjata. Min għallek li għaj spiċċa magħha. Xina mara, Benjamin. U aħna n-nisa daw l-affarijiet. Inxommu għam immi l-bot. Smafe. Mina nħoss li bejnietna kien hemm connection. Oppa! Waqlas! Ek, qatt ma nsejtek, qatt ma sejt inneħik minn ġo' moħħi. Ema, connection? Yeah? What connection? Kif għad maħt li xajef u di connection? Efem, inti kont ma Jackie u ma sejx nindahal. Ah, jisma li xajkun għatlek li jina u Jackie maħni xflimkin? Iva. Kont għatlek? Għasforsi maħun ċaħtek, jina u Jackie maħni xflimkin? Na, għatlex t-darbi. Le, le, di għattilab. Għafna, t-għafna. Jisma. Dik zgur. T-pupon ftiħ tu d-dawra ma s-sobaja. Le, miex għalek, kamelja, di t-riċċa ħagġa. Għamela, hej. Il-flus! Dinero! Le, Amelia! Mxie ħagġa tinte. Kidding around? Ġabki. Ema, allora, la issa jienu ġaki. Ma tkomx flimkien. Three the blanks, provajt. Ġabki. Allora, issa li jien single, jini single. Shall we mingle, eh? What now? Ifem, pe, jien ma għasnix l-istan li tħala relazzjoni oħra u x. Ma! Nawe, misir kien jgħid, meta jini, taqgħu minn fuq iż-żimel, farfar kollox, u irġa' rkiblu, eh? Spjegazzjoni interessanti tajtni fih. Ma jidrilekx. Ħafna. Ma xorta dok minn wisq bi. Qed tara, qed tinġibed lura, dik ikun ridu kien qed ħallih jitħlilha. Qed tilagħbu naf x'in ngħid. Ifhem, pe, palissa, rrit nikkonċetra fuq ħajti. Rrit nsib naqra li l-nifsi ux. Aspus fejn uqot mandi. Qas il-kera, kera ma nuffreħiex waħdi. Mskina. Qasna fejn laqbad tini rasi. Ma. Jienu, Jackie, ma nix flimkien. Sa, jisa jie trita di kamra vojta. U lepe ma tarax. Come on, mux, I mean, one week. Right, Jackie said, one week, mena times two, ġivi 2 weeks. 2 weeks,
I mean, mux sakem... Sakem, jisib ximkini oro, jina? Ma, mux naqa dhek jesil tabim. Hasu. Hello? Dawa, eh? Jina, I was born, min al Hasu. This is Hasu Free House. Kem jifla jikum majjal. Għajdli. Kem ma nifilhux. Għajdli, daħħal li dik il-bicċa mbarra t-sġodari. Għamġ għalek, għalġek jimiskina. Taħseb. Meġiex? Min kif tkellimt? Mhux tajjeb tkellimt? Ħafna sa. Naf. Fatti ħassejt li mor tajjeb kont elokwenti. Pittu skonġiż. Ekku ta' jiena krajtek iġifieri. Tgħid fejn qed nommok. Tgħid fejn nispera saw. Ma lajn iċċekjaw. Ramm. Rosie! Ne? X'min li kattam, dak ħatratu maħna? Mela, miskin il-Bard! Ejja, Rosie! Jew hekk jew xejn! Xejn? Jiġifieri xejn? Fimtni, Ramon! Ma jien ma nkunx nista' kif taqbad tgħid dan? Dak iħares lejja! Mela se tagħmel ta' Ramon! Għax Reginald mhux ħajċaqla minn dejjaq lejla! Ċaħetlik, ma nasib xie tkun ideja tajba, Glitis. Imma ta' zgulli ideja tajba, ħanini. Heq, mela jien xie darba jew oħra marriċ nintaqa' mommok u missierek. Ija, mela, mhux ovvja. Fittieċ? X'inhu? Għax kif ħalaqbad ngħidlek, Glitis? Għax, ma nagħmlux mod li ma tidnix nintaqa' magħhom intu. Ejja, ma tarax. Nispera mhux qed tistħi minni. Imma sorry ta', inti ma taħsibx li jkun xi jraq li jkollna konoxxenza ta' xulxin qabel niżżewġu. Awi, inti jafu li ħadd iżżewweġu! Mela, mhux ovvja, mhux ovvja. Ma nafx jien, qed nintaqa' mommok fit-tieċ u hekk, daw qatt ma smajthom dal-affarijiet ħanejtlek biex tkun taf. Ma fimtniex, Gladys, taf fimtni ħażin. Ejva, Melissa, spjegali naqrinti hi. Kif kelli nifhimha? Għax, Gladys. Ara, Gladys. Kif ħompoġġija. Għax ommi u missieri u ma daqxejn riservati. Riservati xejn huma hi? Jiġifieri ma nies barranin ta' ġossom kondi. Imkabrin ġifieri. U le, mhux imkabrin, ma tantx ħobbu jitħaltu. Imma allura x'inhu huma daw eremiti hi? Dejjem maqfulin id-dar, ma jkellmu l-ħadd, ma joħorġux barra, x'jagħmlu daw? Ara, Gladys. Nies li mhumiex bħalhom ħsuhomx komdi magħhom. Mhumiex bħalhom xi ġifieri, hi! X'għandi jinqas minnhom jien, mela x'għandhom speċjali hommok u missieri? Tisħonx, Gladys, tisħonx. No, mhux vera kif nista' ma nisħonx, ħarim, qed tgħid li tidni nintaqa' mommok fit-tieċ. Jiena m'għedtlikx hekk imma Gladys ta'. Biċċa qaru bit-tont, ma ċekk. Imma jien, ċuċ minix, u xorta fimtek biex tkun taf. Nsija, mela. Nsija.
Issa nċempillhom u ngħidilhom biex jimmorru għandhom. Għaliex għandhom? X'għandu ħażin hawnhekk? Mhux sabiħ biżejjed għawa l-ommok. Mela x'għandhom mok banġi man peles jew? Mhux ir-raġin ommok għawit, mhux il-prinċip kallhom metlix. Tatix każ. Bħalissa nċempillhom u ngħidilhom li ġuha. Jiġu huma. Mhux għandu nibkilu tid-darba ta'. Mela hekk titturih li m'intix bżonn. O vera m'intix bżonn, ta'? Tgħid mhux ħa nibqa' hemm jiena, nibqa' hemm wara li sirt naf li ħatiżewweġ Gladys, eh? Jiex jien hekk Pulċinella tiegħu? Hekk qalbi hekk, u about time ta' wkoll x'inhi ngħidlek. Issa naraw. Issa naraw kemm ħajdum waħdu. Dak dejjem hekk ta'. L-ewwel jaħsad kemm jifla, mbagħad kif jinduna li ħajitlifni jippanikkja. Ma tafna paroli biki u xna fien, eh? U persifili ħassa maċ minn dejjem paroli fil-vojt biss, għandu fl-aħħar qed taraddaw l-oħd, grazzi nidu ħajlalla li qed tisma' minni. Did you hear that, Reginald? Clap, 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 clap 20. Heq, jekk jaf x'inhu tajjeb għalih. Ma jdumx ma jitfaċċa wara l-bib. Jibkil biex neġammu l-lura. Hello, May. Hello, nisper ma ġejklekx kmieni wies. Kmieni? Ini? Mai. Ini miħaj, għamma s-sakum kmieni, ok? Ini miħaj, dem on time, eh? Inti punctual as a cuckoo clock. Come in, Mai, come in. Kumma sabiħ dak il-flop? Really? Well, nothing special really, ta. Xaħġa li nuża biex noqgħod nintel għawġe while I play some video games. Ma xorta sabiħ, ekk joħroġok il-kulur ta' jnejk. Really? Ma konċ ta' fi għandi għajnej blu, jimmaj. Mpe, grazie ta' għetta minn mija. Għalbi kbira jim veru maj. Perinek nemmene, ejn il-minu fi bżone, that's right. U jisajnu inti, we friends, veru? Friends? Ja tonni ħeġib li l-crackers! Naw, Gladys, għawa din. Uj, waġġal naqra ħanin, ħeġa tieġu għamma kome s-sirek! Ikkalma, Gladys, ikkalma, ħġaq ħat isplodi. Ma nistax nikkalma ħosni ħani. Lallo, ġitbaq bi għande, Gladys, ikkalma. Ma nistax nikkalma ħanini. Għande qalbi, għed inħossa, il-sa zimel il-korsa tal-marsa, ħi. Ule, tajbe, da qalbi, Gladys, ejja, tajba, tajba. Tonni. Naw. Nistanħu vodka. Le, Gladys, le. Isma minni nafxin najt. Le, Gladys, missiri ma jixrobx u l-inqas ħaġa li rritu li xomraħ tal-vodka fħalqek. Iġifiri, asfittiċ ma nistan ixrob jien. Xindi kien arka li f'mon sirdaħna. X'sirdaħna? Ma tarax. Rali, ħora l-arxanu l-iskottattiċ. Mux li tiżżewwiġni? Sorry, qalbi, għandek raġun, sorry. Daqs kemm qed inħossni eċitata qas naf x'innajt, sorry. Tidher, Gladys, tidher. Qed inħossni eċitata, hi, iktar minn meta tkun qed tagħmel hekk. Gladys, fintek, alright, poġġi bil-qeda, poġġi. Is-senti jgħidilek li jien nista' npoġġi bil-qeda, daq tiġu għamma komissirek u m'għandi xejn lest. Kollox lest hawn, Gladys, kollox lest, poġġi ejja. Alright. Poġġi bil-qeda, poġġi bil-qeda. Qalbi, għandik xalfej tinkwieta? Issa tara kif kollox imur sew illejla, issa tara. Nispera. Kajen. X'inhu qalbi? Onqok, Gladys, rilassa onqok, hekk rilassa. Isma' tgħu qed naħseb. Allora missierek jiġi Mr. Kretin. Ara dik omok tiġi Mrs. Kretina. Ma tantx titħakku tisimak tgħidek, Gladys. U għaj ma dawax ma naqbaċċu najtilhom bisimhom jien. X'iżhom ma komissierek ha? Le, Gladys, le. Għax ommi missieri huma nies. Kif taqbad tgħid? Formali. X'formandhom? Seri, Gladys. Seri. Kollox bil-pinna u l-klamar. Mhux hekk u tridni nikkalma! Kif nista' nikkalma toqgħod
jgħidli dan diskors dawn! Ikkalma, sa kemm nidraw l-xuxin, issa tara kif kollox imur soqgħod lilha, issa tara. Naħseb waslu. Mur niftaħ jien? Mur niftaħ int. Jekk mur tiftaħ int. Mur niftaħ int, mur niftaħ int, ladies, mur inti. L-tana smattaltana ħle sejna waqaf magħna. Tiġi miegħi? Iva. Tiġi bidejk. Hello! Kif aħna lajt? Kif inti ma? Kemm inti libsa smart? Passoltu insomma. Papa, inti rajt? Papa Patrick? Mela intom it-tnejn tafu l-xuxin? Aħjar! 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 Intom qed tifhmu x'inhu jiġrijux? Jekk Gladys u Anton jiżewġu u Anton jispiċċa jiġi jgħixaw. Tfisser li tiżdied persuna oħra fil-bini li bħalissa hija l-inqas ħaġa li għandna bżonn. Baruni, meta nisimgħak titkellem lilek nifhem kif martik il-mexxira toħroġ tqila u twelled tarbija taħti mnieħreq mingħajr ma għandek biss indu ngħid. Għax int sembiss tara sal-ponta ta' mnieħreq biss. Grazzi Manuel, grazzi talli qed fakkarni fi-storja li qed nagħmel minn kollox biex nipprova ninsa. Veru, Manuel. Il-baroni għaddem il-bizzet affajri, n-dek xafajt t-tfallu il-sali fil-ferita. Ħbib, intom ħat minn komu għed jara veru periklu għan ġewta. Intom tafu li gledis ila raġel, issa ħat ibda t-iex ma wieħed għaw ġew lejlu nar. U x-taħsbu li se jkunu għedin jamlu? Ma naħanat ikħil, baroni. L-istess ħagġa bħalma għamlu Gabriel u Martek. Leli! U taf kien il-rizultat ux? Aħseb wara kieku dawk it-tnejn ikollhom it-tfal. Alla ħares. Ħallik minn alla ħares! Probabbli jekk jiġri, barone. Ajdu ċiċ! Pfenka bħal Gladys, mhux wieħed jew tnejn ikollhom? Aħsbuha! Ċorma tfal kollha bħal Gladys! Kolla bħal Gladys! Arem Elvis! Arħejlu! Marġeblu xemmen għal! Mona għajn! Morri, għataw neġon, jara jara! Għatin daħal xin daħal! Mella jinsit t-tfal għandi weħon on the way! Arem! Għataw għalara! Ġej, aqtaw edha fuq il-telefon! Għale, għattak ma ġibli xe minn għal! Imma tamlu d-deliveri! Mija tija! Imma forsi joħorġu kolla bħal Anton? Jista' jkun ukoll! Madof, xmist hija, Patrick, minn dan niskolla, tajti jiftakar. Da zgulli jiftakar, diffiċli jinsini ux. Mune jajni, u jekk gżir jaftoni. Qalbi, inti alright? Alright, alright. Jasra, missieri dejjem kien jgħidli binti l-bambilli lek tak ħafna doni. Imma mill-grazzja binti ħallik nieqsa. Huma, hu! Thank you, qalbi, aħjar le. Veru tajba ma hu, weja. Il-bigilla ma tantx taqbel miegħi.
Isma, hit aċtist, hit a Mrs. Kretina, xan kalilit abbadni ħafna. Gledis, naħseb li l-mommi femet sowa. Wis, femt. Allora, papa, eddi konti t-tejt li Gledis get taħdem mija kabelux. Le, le, jaħasra, ma nerġawx naqduwa. Għat ma semmejti li pet. Qalbi, ejlu tan sfin. Ejlu xi seklu ta' Mrs. Kreti. Iva, iva. Minn żmien id-dinosawri naħseb. Kull xi ħaġa hi naqqar naqqar. Le, le, okej, grazzi. Jaqgħu inti minn daw ta' stonku żgħir sabiħa. Le, m'għandix ġu. Grazzi, Gladys. Allora, Gladys, inti x'kont tagħmel eżatt mal-papa? Ħafna affarijiet. Ftit minn kollox. Eh, tinta okej, x'ġralek x'raqt? Gladys, hemm tat-silma. Ma tikka fuq dar. Tiktar, ma tiktar. Issa kieku teħillu jibqa' taħtam mhux aħjar. Ixrob, ixrob. Ixrob u ifga. Okej, Bert. Iva, qalbi, iva. Kolla s-sega, okej, okej. Inżguru, rajt, pa. Iva, okej, okej, okej. Mnalla, mnalla, jasra, mnalla. Veru, veru. Għalix jien, għalix li. Taqfeliċ maħda z-zippux. Bil-mod taħi mandek xaġra jmur xieħel. Tajbek? Kem tafdolna kim darri? Well, really, bi kontra jim darri, ma bi maħidu veru. Wedone? Mintu għattarawa bħali. Mxħħġa mxħi t-iddoqli. Għax di situazzjoni t-arabbis fil-films. Din, t-ġennan fuq Persi. Persi. Le, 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 jim mxħan iblaħħa. Forsi li jadħossa weħeda għar li talaqa tajrin. Taħddi. Forsi li il-self-esteem taħħad għala taħħarta naċċetta. Imma li t-iġi għaw. T-spicċa taħt saqajda l-purċinell. Le, le, mxħħġa ġohra. U mux it-nej. Minni xa t-nej. Jt nħossa l-ġeki, għax warda kollu li għamlet miħaw. Jt jitretta jek. Jt kun bot iktar mikien. U mej ma tanċ jt-tejnu. Għax jt għazzib l-ħar wahda minn ħafna. Jisa t-tamel minn kollox biex jġennan il-Persi. Per eżempju, ħaddi tari vera t-juġani. Fej! Għalqa u spalti. Kem taf bidej. Għax jamil, 3 years Thailand. Njaf xofta me li ktar mela. Kiko ta. Umbat. Pe, għalissa jkun m'għandek xi kamma naqrik barux. Ħaġa waħda nista' ngħid. Persi qed jaqal mej. U m'hemmx xejn li jista' jsalvah. Naħa l-oħra mej tidher li għandha xi pjanijiet f'moħħha. U Persi fi triqtu għall-inkwiet aktar inkwiet. Benjamin, x'min li qed tagħmel? Mill-leader anke jien.
għaliex? Għaliex għajt? Naħan, mill-irġel kolla da' d-dinja, mibluk għallek laqani għajt. Temmu suppost għatatu xorpa. Ek suppost? Kem jien xorti jazina jazina, ġbajt, għanifla. Kolla najt, reġab diela. Kejbel, tisna tajl jek joġbo kif wasal talija dil-konklużjoni brillanti. Tajtax forsi għanda xames fliċkent vojta u dima, jow forsi rriħa tal-alkohol li jireċ minn kull pora ta' ġisima. Issa xi Christmas pudding. Għazina jiejt b'dil-ħajja jiejt. Inti għawa t-ġbid li zaħja? U mux veru, l-affarijiet li tajt, essek laqas iħad fil-dinja. Għax propja, aħna qegħdin bej dinja u oħra, me. Uwi, vorrajt, tkunx foqla, taf xirrit najt. Xirrit najt. Zgur li naf. Xasrit neme. Nan, nidħolbok raġel, sura, l-unika raġel fil-dinja li jġiben, Patrick de Bartley. Da Patrick minu? Ma nafx imma ktibqa' sejra hekk se tgħidilna. Nirrokkiluk il-baq. Nanno. Nan. Ġejt tarani nan. Nanno. Ajja ħanarak. Dal-bib imma. Dan il-wisielek il-libsa l-ħamra ta' il-bizzur jafdaw li ma jizzawġ li jixinna. Ok, Gladys. Ittħan. Meġġara, Gladys. Kikuntam! Għette femni jissa. Għana id-lek inkredibli, eh? Kombinazzjoni ma t-twemmix. Taf kif t-bella, ċen sebtu ma wicċi. Jien fim t-sew barra nissa. Jiġi firri Gladys kella relazzjoni ma Mr. Anton li jiġi da Patrick. Nibżaj. Skonta? U jilu dan? Kella xi 18. Unbelievable, eh? U kif Mr. Anton spiċċa ma xi ħaġa bħal dik? Għax forsi kien xorob hux. U ngħid għalija bid-drink ġo moħħok kull xadina tidher qisha prinċipessa u kollox jgħaddim il-quality control. X'qed tinsinwa? Le, twanet ja ħasra mhux għalik qed ngħid. Int kien fik daqqar tiqaf! U dal-aġġettivi ħamalli tajdhom fuq, eh? Aw Tajron! Għamilli kari taħi, u wara ma tejċej il-ħat taħlif li tal iż-żomma bejnietna taħi. Għawajja, Gladys, serraħ razek bejnietna tibqa. Issa x'ħad għamil? Ma nafx, tħald f'biċċa nkwit tal-babaw. Gladys, inut li nqod nikdiblek, kera l-biċċa, eh? Naf, jilli kera, kisir jaftom nizgur jitlaqni. Mortlu ma missiru kera, u sajjien. Kont għadninata tifla, fej kont naf jasra. Kont naħdem miegħu, kont naraħ seksi, kellu l-liri dejjem xtaqti kolli wieħed tal-liri jien. Najdu għak kifini jim minn dejjem kim fini qabda. U ma tafxint? Ħaġa ġibill l-oħra u danu. U tani promotion u bdejt naħdem fl-uffiċċju tiegħu segretarja. Hello! How is it? No, boss no here today, me charge. Who? Mr. Ching, from China. No, Patrick, boss, not here. Don't mind if I'm that, that girl will be Chinese. Hello. Jibda jaddiz minu dan, u bdejna nipaw fluffiċu sa tartu. Tartħafna,
U inti jifimni qed ngħidlek ħaġa ġġib l-oħra u nqpaw. Spiċċajtu flimkien. Trid tiċċajta spiċċajniex flimkien ruħi qalbi. Fl-uffiċċju tiegħu fuq il-mejda tal-boardroom fil-waiting room, fit-toilet fuq il-fotokopi. Ok, ok, Gladys, fimtek, fimtek. U se sebtu ma wiċċek. Mhux hekk. Issejd li inti jekk isir jaftawni, żgur ma se jiżewwiġni hu. Kera hu mortlu ma' missieru kera. Jibsawx. Thank you, Tain, ċħajt tal-ken fejk. Kem taf tiffen? Ah, no. Kont għani mita kont university barra mi Malta. Wow. Thank you. Għallu xtellim tiktar meta kont barra? Ħafna affarijiet, eh? Don't worry. The night is young, eh? Issa kollox nuri. Ja, sa kieku titħolġek minn dak il-bib ma tħanxrekx besqa. Adam għawda? Iva għadhom. Għaxa toħda daqthek bi kbira għajt? Għasli ma tafxinu? Iva, ma kemmili għaw dejem rajtu maġeki, ma prezentiex ja jinsja taqsek ma naj. Għanti ta' ġurnata, ta' qabel għagġi li kien ikollu għada fil-ħodu għal raxija. Veru? Qabel manħara għal-palazzu tħaltint, kien sar jithu xibka ta' tkaxkir, ikaxkan jiġbor jithif mil-eħu għanejlek mil-eħnet kien jiġbor ta' xkien ikollu kull kavanja. Iva, ma ta' ma' saċ neqpan ħares li għajinu ma' namaġej? Dejmi franka kollox! X'tit tagħmel ben qalbi? Kemm tfuh! Thank you! Għamel, jiġib il-mobile. Għaliex? Għandi idea. Tik ikun hemm l-ideat. Hemm minni Amelja, did-darba veru tajba. Dejjem vera tajbin. Brillant. Kemm toġobni tid-diska. Magnifiku. Anke jien ngħid? Dir-romantik diska ma jidhirlek. Swej. Għajli xaġa fuqek fejdwal. What, eh? X'jik mhux? Amelja, please, nistgħu għall-darba ma tilux f'argumenti? Għajli xaġa interessanti fuq il-passat tiegħek. Irid inkun naf kollox fuqek. Wela, għamke jirti xinaf, ok? Kollok jemin. Left and right, fuq u isf. Għamma li wicċi persi, bħal. Għajab, ekk jirti, jħamarule. Impadġu. Yes, please, please, knock yourself out. Non ti jendua. Xandek f-muħoka, xan għamlu eżatax mux jesu fjen. Għan ibatu SMS. SOS? Min ħajġitina lajnuna? SMS. SMS xiku. Ija men, jenaf li fizzminek ma kellek ġaw laffariet imma naħseb ġili għajt il-persi ġidar bejbat messaċ minn fuq il-mobile? Messaċ. Għaja, mandi xan sinfermek, eja, ma kif najdlek jena. Mena, għafas menu. Menu? Mena din ġa ristorant? Menu, dik il-buttuna, mek, eja. Għafas, em, taja dik? Menu, ek, taja. Issa, għafas fuq l-envelope? Għafe, ja. L-envelope, dik il-kaxa s-safra. Ja, okej, okej, t-babax, t-babax. Tal-li ni kolla xinu ma? Ek biex iktab fjom, ħanajlek issa. Jena nispelli u inti iktab li najlek, alright? Jelli, tlaqna, tlaqna. Dal-buttuni għaw. Ma nafx, ġejt iktab fl-xkun biex tarom. Għajja, Mel, jinti tiftaħom taf il-buttuni mill-li derbi s-sejja. Min jafx ħassit, eh? L-ewwel tlift il-ġenituri tiegħek, imbagħad il-palazzu. Dak f'temp ta' ftit snin. Jej. Of course. Less than 2 years, auntie. Months. Allura x'fettilek?
bnejt l-appartamenti flok il-palazz. Excuse me? Għax inti tlift il-patrimonju kollu tiegħek hux. Allura kif ma pruvajx tibni mqar id-dar tal-familja? Imma ma. Good question, eh? Well thought on rightly. Oh yeah. Ash, let me tell you. I have to explain. On Eileen May. You know how seeped? It's no use to cry over spilled milk, eh? Hele, ux veru? Ma ħasibx? Dunno. Jina najt, il-mitluf, mitluf, illi mar, u ti provax ġibu l-ura, eh? Aħseb bis, fxandek jissa, u ħares bis dejjem lejn il-futu. That's cool. U bekk, et, għax ma jibniġ ftit? Apa, tsina, xie blok, ek, ftit modern, ma għafxindi? U hens, il-palazzino de Fonseca Torre Gianni Gomez, kif jafu il-lum, eh? Jappunto. Tajjeb. Tajjeb. Mela, issa, itħol fuq names u fittex l-isem Jackie. Tajjeba, ux, ux. Ma toqtlu. Ma mill-inqas, għamilli, għajdej. Aw, bellax ma jmodokx il-kunjata, mela, minn flok. Kunjata, għala, għalix. Għalix, u għajja ben, tax ta' millu Jacqueline jek il-thirta fliqjat, ma dik. Ok, ma jmbatu il-Jackie. Jacqueline! Jacqueline. Ix insiba? Ġe, impossibli għandux il-numru tagħha da? Pitbull! Ikkompjeni, ikkompjeni. Emmy! Werewolf! Digi! Aw! Aw! Ejja, dubatu, dubatu, dubatu! Rudolf, baxilu naqra ħin. Il-kem qed nisma' jien ma. Rudolf, please. U għen għan, ftit. Rudolf, innanna jdiqa l-istorbju, u għagġa l-arasa. Issa baxxilu, please. Issa! Għadu qas ġempel da. Patience, Jackie, patience. Jek minna liħli ħajir baħa. Sibtu tal-lima l-lezzjoni. Jgħatlek mil-bidu. Derder. Tih ċans, qalbi. Tih ċans. ċans iħor jon isu, minni tulettont ma jmuċ kwadri jaħasra, il-lupu jibdel sufu mux emilu, il-bahar zaq u radba u rasu jibsa. ċandu xieq sama? Int dalx. Sawet jilek it-titel? Dil-axar espressjoni. Completely out of context. Whatever. Mux ħana għamilajt. Għannar mi tasnin kolla ek. Xtit tarmi, biex tarmi li tkollok xtarmi, u int mandek xtarmi, għatma keller. Rosemary. Kux goffa fi klimek? Għara maħi, jiena laffariet nejdom kif inħossom. Mandiġ kantuni li udijak kanda bżon, min jiftilajneja? Jiftilajneja, ajwa. Imma mux taqbad pun bżar u titfaxula fjom, għax intek jett tamil? Tindaħal, stoqot xaqbis fin nosma gbar. Għalli hi t-tifel, għandu raġun. Dak għandu sens, da, jafċet jġri, unbad dak t-tifel intelligenti daqsu. Min batlek? Mant Pesavel. X'qal? Mara, kif saret? Tiġġifi messaġġ timmolla, issa kum ta' qabda ma' sunnar. Mhux vera? Għadik il-kurzita uħeq biex nara x'qal. Qalli biex immur niġbor xi ħwejjeġ li għandi fil-flat. Jabbis qalu! Ġaki dad-diskors! Għedtilkom jiena. Tagħtilha bloba. Biex jara sa fejn tasal dejjer. Rġil kollek. Ktaħseb, jilu jilu bloba minn dul tajtu. Għati jittestijak, ħanini, biex jara biddil xfemtek. Għalfej? Dejjem tittaqbis għalih il-dajnt, xtaralu. Għalfejn? Għax naf li deep down taħdik l-arroganza u l-pompozita kollha. Percival, raġel ta' stoffa. Ejja, u taħn deep down il-naħseb jirqata l-water table. Xiex? Xejn ma, insjant. Għara x'namel? Imur lek għalihom? Mela, mela kamil tarġa' għalih. Le qalbi. Irridu nilagħbu l-logħba tiegħu. Irridu nruh li aħna determinati li nitilquh. Rudolf, mur int u ġib l-affarijiet li jtik Percival. Jien,
Għaliex, jella jem s-sejrta? Iva, jent, għax jem s-sejra. Dak irridni jem biex jħod li minn moħħi, biex jħod jgħid li fuqek. U aħna irridu nuruħ li maħniex sanaqgħu għalih. Għajt li xaġa fuqek, pe? Imma, maj, biex għajt li verita? Għajt li kien jem fuq il-lejla, biex kien għalajt li enerġija biex nagħmel affarijiet oħra, għajt li, eh? Di ġdida. Min medu Perthi jgħajja jitkellem fuq innifsu. Weja, pe, rrid inkun naf kollox fuqek. Kollox, minn fuq s-sfen. Imma... Min fejti tibda maħi? Minn fuq? Jew minn t-sfen? Xantipatija. Għajli xaġa interessanti, xaġa qatmat tal-ħadd, xaġa li nabbiss inkun nafa. Why? Ek, biex nħossni ktar close tiegħek. Ċara l-ebbe? Nafx ma kull meta nisma' ħadd jitkellem jisu. Jisu għandha xi pjanġu rasa. Ma nafx x'inhuma. Hekk inħoss. Dik kif għadhom ma telaċċo. Amel jiftaħ il-bib ta' barra biex kif titlaqba dieħla. Għajli sigret, imbagħad ngħidlek wieħed. Kemm ser taf torna dan l-aħħar qiegħda ngħid. Secret? What kind of secret, eh? Hekk wieħed ħadd. Without Charlotte promise it that you'll never say the words it that parted from my mouth today. Kif jini għadu flow l-English, veru? Nasif li kolom konti intiqol bu flow l-English. Narak. Ija l-axa. Ikba sigrit maħi. U li I'm falling for you. What's wrong? Għatlek l-minix l-esta, pe? Ima, I thought you wanted this. I mean, kun naħseb, I know, li you like me. Iva, pe, ma, jina kont ma tajri, no, xe, but, skoprejt li ju, kafint, gay, but. Ima, maj, miaj, mandek xwaris, min dawe? U jek iti ċans, nurik li minix, Ma xorta ma ħossni xli għadni l-esta biex nafda pe. Ma maj, lili safdani. Ejja, daqs il-lifa li kitma t-l-San Paolo s My heart. Il-lin, inni sabisi għom maj. U palissa, li zjiet mara li għet inħu, hija, din mara li għu dimja, fl-aħħar fil-ħama. Għadli ċi Spersi? Hook up! Ok. Xie għamela? Għax, maj! Għasħazin, għasħazin! Ema, kodan għamela CPR? No, mux, Ema, please! Call the ambulance! Call the ambulance! Please now, do so! Dażgur, is-sekna jiddela nonna ta'? Ux nuri jiddew retratti? Naraw x-taħseb, eh? Wow, għara taħseb li dawar retratti? ħatru minna nanna biss, eh? Il-mami, għon kħetsieġeki? X-taħseb, eh? Again? Ukra! Thank you.
Mm.